Fl-2021 id-Dipartiment għall-Ħarsien tal-Annimali salva jew ġabar mit-toroq jew mid-djar kważi 3,000 kelb u qattus. Żvelat dawn iċ-ċifri s-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Annimali Alixja Buġeja Said li qalet li minn dawn aktar minn 760 kienu klieb u aktar minn 2000 kienu qtates. Kull xahar uffiċjali tad-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali iwettqu mijiet ta' spezzjonijiet fid-djar eliqi jew postijiet oħra meta jkun hemm suspett ta' trattament mhux xieraq tal-annimali. Is-sena l-oħra saru kważi 850 spezzjoni. 8 każijiet minn dawn spiċċaw jinstemaw fil-qorti fosthom ta' persuni li tresqu quddiem il-ġustizzja akkużati dwar moħqrija jew trattament mhux xieraq tal-annimali. Id-direttur tad-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali Patricia Zoppardi qalet li bħalissa għaddejja ħidma sabiex jinbena post ieħor u bekk id-Dipartiment ikollu aktar postijiet sabiex jikkura u jagħti kenn lill-annimali li jkunu nġabru jew ġew salvati. Aħna nagħmluh b'diversi modi, pereżempju bl-infurzar, isiru spezzjonijiet regolarment. Naraw li l-capacity within animal welfare qed tikber fil-fatt ħanżidwa b'100% kemm min-naħa tal-qtatis u kemm min-naħa tal-klieb. Ninkoraġġixxu n-nies biex jadottaw mhux jixtru kelb jew qattus. One News żar is-santwarju fejn id-Dipartiment iżomm l-annimali. Hemmhekk rajna ħaddiema dedikati jieħdu ħsieb l-20 ta' klieb u qtates li qed jistennew biex jiġu adottati minn xi ħadd. Is-Segretarju Parlamentari Buġeja Said qalet li l-Gvern għandu proposti kruċjali għal dan il-qasam u li se jkun qed iwettaqhom fix-xhur u s-snin li ġejjin. Għandna 11 il-miżura fil-manifest elettorali li nkunu qegħdin nimplementaw fil-5 snin li ġejjin fosthom neutering campaign tal-qtates, għandna anke ċimiterju għall-annimali sabiex nagħtuhom id-dinjità tagħhom, cat cafés u affarijiet oħra inkluż anke proċessi ta' adozzjoni sabiex verament insibu postijiet djar għal dawn l-annimali li sfortunatament jisfaxxaw abbandonati.